Merħba ħbiba l-programm ieħor fej intellaw ħsieb mill-iskrittura kuljum għal daw id-49 ġurnata li ser iwasluna finalment għal festa ta' Pentekoste li Alla fil-ktieb tal-Levitiku għalilna biex niċċelebraw u neqgħu nżommuha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Festa sabiħa, festa interessanti ħafna, aħna ta' Malta Messjanika nżommuha illa li nimxu ma' dak li tgħid l-iskrittura, l-kelma t'Alla, niltaqgħu dakinhar nagħmlu kant ta' tifħir, nagħmlu talb, nagħmlu studju bibliku, nagħmlu fellowship interessanti, nqattaw ħafna ħin tal-ġurnata flimkien kif aħna ordnati fl-istess liġi ta' Alla. U bħalma qed nagħmlu dejjem qed intellaw ħsieb kuljum sabiex bih nikbru u nimmaturaw. Sabiex għallaqas naslu għall-festa ta' Pentekoste b'qalbna lesta biex tirċievi dak li Alla jogħġbu jagħtina. Anke dakinhar ma ninsawx din hija festa fejn fiha niċċelebraw loti ta' Torah, l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-poplu tiegħu fit-Testament hekk imsejjaħ l-Antik u mbagħad fit-Testament imġedded fil-ktieb ta' l-Atti ta' l-Apostli naraw li f'Pentekoste Alla oġbibat l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Qaddis tiegħu fil-qlub tan-nies sabiex x'inhu l-iskop? Sabiex imexxihom, jorrihom kif iridu jimxu, jgħallimhom kif iridu jsegwu l-istess liġi li kien tom fl-ewwel Pentekoste fuq il-Muntanja Sinaj. Mela l-ewwel tagħna liġi fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli għax huwa stess qalilna jkun aħjar għalija, għalikom. Jkun aħjar għalikom jekk jiena nitlaq għax meta jiġu l-Ispiritu Santu imexxikom fil-verità. U l-verità aħna nafu x'inhi hija l-kelma t'Alla, il-verità hija t-Torah tiegħu. Ejja ħanaddu għal l-iskrittura li għandna għalikom illum. U fl-iskrittura li għandi għalikom illum ħanoħodha mill-ktieb tal-Lut kapitlu 5 minn versi 13 u 14. Issa, kull min jieħu l-ħalib ma jifhimx il-kliem tal-ġustizzja għax għadu tarbija, imma l-ikel sħiħ u tal-kbar. Ta' dak li biż-żmien huma mdorrija jażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Aħna qed nitkellmu fuq it-tkabbir spiritwali kif nimmaturaw fl-ispiritwalità tagħna, kif nimmaturaw fil-fidi tagħna u diġà semmejna kif l-Apostlu Pietru għalilna biex nixorbu minn dak il-ħalib pur li hija il-kelma t'Alla, imma għedna wkoll kien l-Apostlu Pawlu eħeġġiġna li ma nistgħux f'moħħna neqgħu trabi. Għalkemm nirċievu dak il-ħalib ta' trabi li huwa ħalib pur mingħand l-Omm, imma rridu nikbru u nimmaturaw. U l-istess hawnhekk qed jgħidilna f'dan il-każ l-awtur ta' littra lil-Lut. Qed jgħidilna sakemm qed naqraw il-kelma t'Alla u nieħdu l-ħalib minnha għadna ma nistgħux nifhmu il-kliem tal-ġustizzja. Imma meta nikbru u nibdew nieklu ikel solidu, ikel sħiħ hawnhekk jissejjaħ, allura biż-żmien għaliex issa qed naqraw u nistudjaw il-kelma t'Alla solida, nibdew nkunu kapaċi narfu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Għalfejn huwa importanti li narfu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, illa għaliex l-iskop ta' din il-ħajja hija li ngħixu bil-mod li Alla jridna ngħixu. Alla ma jridniex ngħixu f'toroq, ma jridniex nimxu, ma jridniex ngħaddu, ma jridniex inkunu f'postijiet ta' ħażin. Irridu nimxu fejn hemm il-kelma tiegħu. Biex nimxu f'dak li tajjeb irridu nimxu wara il-kelma t'Alla. Qed nikbru, qed nitkellmu fuq il-maturità, qed nitkellmu fuq kif għandna nikbru fil-fidi u l-ispiritwalità. U dan jsir biss meta niddeċiedu li nibdew nimxu f'ubbidjenza. Aw allura dak li qed jgħid hawnhekk l-awtur, inut li qed naqraw il-kelma u naħduha bħala ħalib u maħniex iwettquha. Maħniex iwettquha għaliex qed ngħidu dan, għaliex kif nafu anki minn din il-festa partikolari ħafna huma dawk il-knejjes moderni illum mad-dinja kollha illi warbu is-seba' festi tal-Mulej. Meta inti qed twarrab is-seba' festi tal-Mulej, meta inti qed tażel li ma tiċċelebrax is-seba' festi tal-Mulej, inti m'intix timxi f'ubbidjenza.
Li Alla għalilna biex niċċelebrawhom minn ġenerazzjoni għall-oħra. Mela biex inkunu nistgħu verament qed nimxu f'obbedjenza, irridu nobdu dak li qed naqraw fil-kelma, mela qed nieħdu l-ħalib. Imissa mill-ħalib irridu ngħaddu għall-ikel solidu. L-ikel solidu huwa il-fatt li napplikaw dak li qegħdin naqraw. U meta napplikaw dak li qegħdin naqraw fil-kelma talla, allura se nimxu fl-obbedjenza. Kemmi importanti l-obbedjenza totali lejn il-kelma talla. Għadna kif semmejna ftit programmi ilu u anke mill-aħħar sibt fis-sinagoga tagħna ta' Missjanik Malta, tkellimna fuq il-mod ta' Nadab u Abihu. Nadab u Abihu li kienu qed jagħmlu qed joffru sagrifiċċju lil Alla. U Alla għoġbod fil-ħin jibgħat nar mis-sema u joqtolhom. Għaliex? Mhux sagrifiċċju lil Alla kienu qed joffru? Iva, hekk kienu qed jagħmlu, imma ma kinux qed jimxu f'obbedjenza, ma kinux qed jagħmlu ir-rid skont kif talab Alla jew skont fiex ħin Alla riedu dak ir-rid. Kienu qed joffru fil-fatt il-kelma tgħidilna nar stramp. Jiġifieri sagrifiċċju li lill-Alla ma kienx qed jogħġbu. U għax ma kinux f'obbedjenza, Alla jridhom. Għandna wkoll il-każ ta' Uzza illi nafu kien dak il-persuna li waqt li qed iġibu l-arka mingħand il-Filistin lura lejn Ġerusalem, il-fatt li kienet qiegħda fuq il-karru miġbuta mill-annimali kienet ser taqa'. U Uzza illa li din hija l-arka tal-Patt, din hija fejn Alla kien jinżel fuqha illa li kien fiha ġew fiha l-kmandamenti li fuqhom irridu jiġu ġġudikati. Ra kif għamel ħareġ idejh biex iwaqqafha milli taqgħu tmisma l-art. U l-mument li għamel hekk miet. Għaliex mhux tajjeb kien qed jagħmel, mhux kien qed jieħu ħsieb xi ħaġa li tappartjeni lil Alla li ma taqax mal-art u forsi titħammeġ jew titkisser. Tajjeb kien qed jagħmel, imma għalina kien qed jagħmel tajjeb. F'Alla ma' Alla, f'għajnejn Alla kien qiegħed jagħmel xi ħaġa b'diżubbidjenza. Il għaliex il-kmandament jgħid li l-arka ħadd ma jista' jmissa bidejh. Fil-fatt naraw il-David mbagħad iħalli dina l-arka għand Obed-Idom u mar lura Ġerusalem ifittex jara x'ġara ħażin. U mbagħad skoprew minn dak li tajt it-Tora li idaħlu ġo fiha żewġ injamiet twal u jerfgħu din l-arka mhux billi jmissuha b'idejhom imma billi jerfgħu daw l-istess twavel li jkunu jdaħlu fil-ġnub tagħha. Imma x'inhu l-argumentaw? L-argument huwa kemm importanti li nimxu f'obbedjenza mal-kelma tagħna. U nerġa' ngħid id-disgrazzja illi llum dawn il-knejjes moderni qed jgħidu li isma' m'għadniex taħt il-liġi, m'għandniex għalfejn inżommu dawn is-seba' festi, iddispjaċini ngħid għalkemm ngħidha bir-responsabbiltà kollha min qed jippriedka hekk, min qed jgħallem hekk, min qed jagħmel hekk qed jimxi f'diżubbidjenza. Illa għaliex dak li Alla qal irid jibqa' jiġi osservat minn ġenerazzjoni għall-oħra għal dejjem ħadd m'għandu dritt u l-awtorità illi iwaqqaf u jgħid illi isma' daw m'għadhomx jgħoddu. Huwa importanti li nieklu mill-kelma dak li qed jgħidilna l-awtura hawnhekk, qed jgħidilna issa teqpawx tal-ħalib, trabi tal-ħalib, taqra illi dil-festa rridu nagħmluha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Jew inkella taqra r-raba' kmandament, ftakar biex iżżomm is-sibt qaddis, u mbagħad taqleb il-page. L-awtur qed jgħidilna le, ara x'qed taqra, u issa għamlu. Imxi f'obbedjenza fit-triq Alla. L-obbedjenza ħatwassal għal mewt ta' ħafna nies. Anke jekk mhux mewt bħalissa fiżikali f'din id-dinja, imma meta ngħaddu għal ġudizzju, ħafna ser jintilfu illa għaliex se jkun Jexuwa stess li se jgħidilhom itilqu minn qudiemi intom li ma mxejtux mal-liġi. U ma ninsewx jgħid Jexuwa jgħid li dawn huma l-istess nies li ħajmorru qudiemu ħejdulhom aħna nemmnu fik, aħna kiċċejna x'jagħtem f'ismek, aħna fejjaqna l-morda f'ismek. U Jexuwa jgħidilhom itilqu minn qudiemi ma nafkomx. Intom li ma mxejtux mal-liġi. Naqshekk hija importanti id-diżubbidjenza. Meta aħna nażlu li ma nimxux mal-kelma tagħna, inkunu qed nażlu li nimxu f'diżubbidjenza.
xi ħaġa li nħobb ngħid jiena u se ngħidha lilkom għax naħseb qatt forsi matta fuq l-ebda programm imma ngħidha ħafna fis-sinagoga meta nagħmlu l-istudji tagħna l-10 mandamenti mhuwiex suġġeriment huma kmandamenti. Ġifieri Alla qed jikmandana qed jordnanna sabiex nagħmluhom. Biex taraw kemm gravi meta ngħidu llum ir-raba' kmandament m'għadux xogħol. Qed nimxu f'diżubbidjenza. Qegħdin hemm sabiex nagħmluhom. Is-seba' festi tal-mulej qegħdin hemm biex aħna niċċelebrawhom għall-ġid tagħna u l-Alla qed ngħidulu le ma jinteressanix mill-festi tiegħek. Aħna l-Xmas irridu niċċelebraw, l-Easter irridu niċċelebraw, San Valentinu dawk irridu niċċelebraw. Hekk qed jgħidulu ħafna nies. Meta l-ġid, il-barkiet fuqna jinżlu meta aħna nimxu f'ubbidjenza ma' Alla. Meta nsegwu pereżempju dawn is-seba' festi. Biex nagħlaq dan il-programm, irrid nagħmel il-punt li l-ubbidjenza hija l-akbar forma ta' qima li nistgħu nagħtu lil Alla. Meta ngħid qima, ħafna jaħsbu li qima għax titlob. Huwa tajjeb huwa importanti li titlob. Ħafna jaħsbu li qima hija praise and worship, allura hija ħankantaw nixogħlu l-isterju mal-ġurnata u noqogħdu nkantaw kanzunetti spiritwali li huwa tajjeb. Imma bħalma diġà qed fi programm ieħor importanti li nafu x'qed inkantaw u nfissru nemmnu dak li qed inkantaw mhux sempliċement biex nagħlaq mużika għaddejja. Huwa tajjeb, it-talb huwa importanti, il-kant spiritwali huwa importanti, huwa tajjeb ħafna dawn l-affarijiet huma tajba ħafna. Imma mhumiex biżżejjed. Mhumiex biżżejjed speċjalment jekk m'aħniex nimxu mal-mandamenti tal-Alla. Jekk qed nimxu f'diżubbidjenza. Għaldaqstant il-messaġġ li joħroġ minn dak li qed jgħidilna l-awtur tal-ktieb tal-Ittra lil-Lut illum huwa ejja nifqu naqraw ndawru l-page. Ejja nifukaw li nagħmlu dak li qed naqraw. Xi ħaġa li anke ġarbu jgħid tajjeb li mhux li taqra biss, imma tagħmel dak li hemm miktub, ġarbu jgħidilna wkoll. Għaldaqstant, ħbib tiegħi ninkoraġġikom sabiex taqraw il-Bibja. Imma mhux taqraw il-Bibja biss. Għamlu dak li l-Bibja qiegħda tgħid. Oqgħodu attenti għal dak li qed tisimgħu. Dak li qed tisimgħu jiġi mgħallem huwa dak li hemm miktub fil-Bibja jew x'jaħsbu n-nies li hemm miktub fil-Bibja. Ejja ħalli ngħaddu għal talba qasira biex nagħlqu dan il-programm, mis-Sir tagħna, Alla tagħna. Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu quddiem it-tron tiegħek, nirringrazzjawk mulej u nitolbuk biex tkabbarna Mr. Qaddis fil-kelma tiegħek. Allimna mulej ħalli verament nimxu fit-traqatek, allimna nkunu obbedjenti mulej lej il-kelma tiegħek. Allimna traqatek permezz ta' dak li naqraw fil-kelma qaddisa tiegħek mulej. Mhux il-kelma fil-ktieb, imma kif ngħix ma l-istess kelma li jiena qed naqra mulej. Kif napplika dak li inti qed tgħidilna bħala kmandamenti Mr. Qaddis. Allimni naraf dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Allimni id-differenza bejn kmandament u suġġeriment Mr. Qaddis. Mulej grazzi tal-kelma tiegħek li permezz tagħha tmexxini fl-ubbidjenza tal-kmandamenti tiegħek. Din hija triq li jiena rrid nimxi l-istess mulej. L-istess bħalma jgħidlek is-salmista Mr. Qaddis, allimni triqatek u jiena nimxi fihom. Allimni l-kmandamenti tiegħek u jiena nagħmilhom. Mulej grazzi li tmexxini u turini kif għandi nimxi fik u miegħek matul din il-ħajja. Fisem ibnek Jexua il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi u r-Re tar-Rejiet irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek għall-glorja tiegħek Missier. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programmi oħra ħabib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.